B'kollaborazzjoni mal-kumpanija Maple, il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva nieda kampanja ta' promozzjoni dwar is-saħħa mentali. Permezz ta' riklami fuq l-screens fil-ħwienet u l-basktijiet, il-kumpanija qed tħeġġeġ lill-klijenti biex iċemplu fuq in-numru 1579 f'każ li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Roxanna Aquilina, store manager fih dan il-kumpanija, hija fost il-persuni li ta' kuljum jaraw diversi uċuħ differenti u qalet li mhix l-ewwel darba li klient fetaħ qalbu magħhom l-aktar anzjani li jkunu qed ibatu mis-solitudni. Kif taqbad titkellem magħhom ikun jidher li hemm ċertu solitudni, jieħdu ħafna pjaċir jitkellmu magħna, ħafna midrabi jgħidulna l-problemi tagħhom, nispiċċaw nidħlu fihom u jiġu kuljum ifittxu lilna. Jibdew ifittxu lilna biex jitkellmu magħna għax jarawna importanti ħafna. Ħafna minnhom iqisuna anke bħala wliedhom, jiġifieri li jiġu isna parti minnhom insiru. Komplittajt li għal din ir-raġuni hija flimkien mal-kollegi jilbsu brazzuletta ħadra li tfakkarhom fin-numru 1579. Aħna nilbsu il-band l-ewwel qed ninsibha tajnuna ħafna lija għaliex meta nsib klient li jeħel jew ikollu bżonn xi għajnuna l ħaġar nagħmel nħares lejha u nissuġġerilu n-numru u dejjem nipprova ngħinhom bl-aħjar mod li nista'. Matul konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela qalli meta wieħed iċempel fuq in-naħa l-oħra tal-linja jkun hemm professjonist li jevalwa kif għandha tiġi indirizzata fosthom li fil-każ ta' bżonn jassisti għall-klinika dak il-ħin huwa appella biex wieħed ma jiddejjaqx jagħmel użu minn dan is-servizz ħolistiku.